Il-Ministru Joe Nabela, responsabbli mis-saħħa u l-anzjanità attiva, għal li ma jafx kemm hemm anzjani fl-isptar Mater Dei jistennew biex jingħataw post f'dar tal-anzjani. Dan sostnieh Malet News meta saqsejnieh biex jgħidilna kemm hija twila din il-waiting list li qed taffettwa direttament diversi anzjani. La-Ministru, bħalissa kemm hawn anzjani f'Mater Dei li jistennew biex jingħataw post f'dar tal-anzjani? Il-figura bl-eżatt ma nafiex. Din dikjarazzjoni oħra li tikkonferma kif is-saħħa u l-anzjani mhux vera huma priorità għall-gvern ta' Roberta Bela minkejja li fil-kampanja qed juża l-slogan is-saħħa lil Maltin. Dan kif bosta esperti ilhom jilmentaw li l-isptar Mater Dei mhux qed ilaħħaq mal-ammont kbir ta' nies li qed jiddaħħlu b'numru ta' pazjenti jkollhom jitħallew fil-kuruturi, taħt it-taraġġ, fil-kantins u fis-swali li lanqas biss għandhom kmamar tat-tojlet. U quddiem din il-kriżi fis-saħħa Joe Nabela qal li ma jafx kemm hemm anzjani jistennew. Dan meta ftit tal-ġimgħat ilu, is-Segretarju għall-Anzjanità Attiva kien qal li alla ħares il-prijorità tal-Gvern tkun li jinbnew iktar djar tal-anzjani.